Bi-gvern ġdid, meta l-ġenituri tal-persuni b'diżabilità jiġu nieqsa, dawn il-persuni jkollhom tistennihom sistema ta' kura u residenza fil-komunità, f'dar privata jew komunitarja ta' daqżajr. Din il-proposta tress qed nimmexxej Laburista Joseph Muscat nhar il-ġimgħa. L-eks kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Joe Gerada jgħid li din il-proposta tindirizza bil-fatt l-inkwiet maġġuri ta' persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom. Xiġri wara li l-ġenituri jiġu neqsin din hija l-domanda kbira li ħafna familji persuni b'diżabilità ilhom jistaqsu għal żmien twil. Naħseb din il-proposta fejn qed ingħata garanzija li min l-ġenituri meta jiġu neqsin jew anke minn xi ftit qabel fil-fatt dawn il-żgħażagħ jew dawn in-nies persuni b'diżabilità jiġu integrati fil-komunità ġo djar żgħar hija naħseb proposta li ħafna familji hom jistenna. Ġerada jgħid li l-ftit faċilitajiet li għandna fil-pajjiż f'dan il-qasam ma jagħtux garanzija ta' serħan tal-moħħ lill-persuni kollha b'diżabilità u lill-familji tagħhom. U l-proposta tal-Partit Laburista qed tagħti xi ħaġa aktar minn hekk. Li hemm ġdid fiha l-proposta hija li hemm din il-garanzija għal kulħadd. Jiġifieri issa tista' tserraħ rasek li t-tfal tiegħek sa jkollhom post fejn jistgħu jiġu jirtiraw f'postijiet bħal dawn. Dik il-garanzija ma kienitx hemmhekk qabel u naħseb dan hu li ta' serħan ir-ras il-ħafna familji li għandhom persuni b'diżabilità fejn danhom. L-eks kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Servizzi ta' Ħarsien Soċjali jgħid li l-proposta tal-Partit Laburista twieġeb eżatt talbiet li lhom isiru mill-familji tal-persuni b'diżabilità. Din it-talba ilha ssir u l-proposta hija reazzjoni propju għat-talbiet u għall-opinjonijiet li taw dawn il-ġenituri fejn jidħol il-prijoritajiet li huma għandhom għall-familji tagħhom.